Fl-indirizz li jagħmel il-Prim Ministru Roberta Bela feluq il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista saħaq fuq ir-riformi u l-bidliet li l-Partit Laburista jrid ikompli jġib għal Maltin u Lawċin. Saħaq li Gvern Laburista se jibqa' jmexxi l quddiem ir-riformi b'kuraġġ. Jgħidulek l-Oppożizzjoni se tattakkana li qed inbidlu għax konna żbaljati f'dak li għamilna aħna stess. U jkollok ukoll nies ġenwini li jistaqsu u jgħidulek imma tant bidli ġodda. Huma verament bżonn mhux diġà biddilna ħafna. Jgħidulek ukoll illi kieku il-poplu mhux kuntent kif aħna kien se jżid l-appoġġ lil dan il-partit. U nifhem iva, nifhem dawn il-ħsibijiet kollha, iżda ma naqbel magħhom xejn. Is-suċċess tagħna bħala partit u bħala pajjiż minn dejjem iddependa fuq l-imbuttajna il-qudiem il-bidliet. Il-mexxej Laburista semma numru ta' riformi li l-Partit Laburista għamel biex itejjeb ħajjet il-familji, fosthom il-liġi ta' divorzju, it-twessih ta' drittijiet u s-servizzi għal ġenituri prospettivi bl-IVF, ir-riforma fil-liġi tal-kannabis fejn persuni ma ġewx trattati ta' kriminali għax jagħmlu użu responsabbli mill-kannabis u riformi oħrajn fosthom l-aħħar emenda li qed jippreżenta l-Gvern biex jipproteġi saħħet l-omm f'każ ta' komplikazzjonijiet fit-tqala. Kif urewna r-realtajiet, ir-riformi ma jistgħu jieqfu qatt. Għaliex hemm wisq realtajiet li ma nistgħux indawru wiċċna għalihom. U minix lest li nkun indifferenti quddiem dawn il-weġat u quddiem dawn ir-realtajiet. Il-Prim Ministru saħaq li rridu nisimgħu il-karbiet, nempatizzaw iżda fuq kollox niddeċiedu. Qal li l-manifest Malta flimkien jibqa' l-gwida biex l-1000 proposta jsiru 1000 kisba wara mandat ċar mill-poplu f'Marzu li għadda. Semma wkoll is-suġġett tal-awtanazja fejn l-Oppożizzjoni qalet li lanqas hi lesta tiddiskuti. Politika li lanqas temmen, biss lesta imqar tiddiskuti. U għalhekk għal darb'oħra toħroġ id-differenza bejna bħala partit u partiti oħrajn ġewwa pajjiżna. Għaliex ħbib tiegħi le, il-partiti mhumiex kollha l-istess. U quddiem din l-attitudni tal-kamp ieħor aħna se nibqgħu dak il-gvern li jisma', jifhem, jiddiskuti u jiddeċiedi. Il-mexxej Laburista tenna li l-Partit Laburista jibqa' dak ta' riformi u l-ġustizzja soċjali għaliex dawn iż-żewġ aspetti huma intrinsikament marbuta ma' xulxin u tassew ir-ruħ ta' dan il-partit.